8 ta' Diċembru fil-kumpless sportiv tal-Kottonera, il-Malta Drug Free Powerlifting Association organizzat l-aħħar test competition tas-sena. Matul il-kompetizzjoni ħadu sem taħlita ta' powerlifters veterani u oħrajn żgħażagħ bil-kategorija jvarjaw mis 60 sal 125 kg. Il-powerlifting huwa sport ta' saħħa li jikkonsisti fi tliet tipi ta' refar differenti magħrufa bħala squat, bench press u deadlift. Ħars għalhekk ir-riżultati Claire Paris kienet il-rebbieħa overall tan-nisa bil-kategorija ta' 57 kg. Intant Sean Garja kien ir-rebbieħ overall huwa jikkompeta fil-kategorija ta' 73 kg. Segwew mbagħad Adrian Kawki kien fil-kategorija ta' 82 kg, Justin Sajt li kien fit 63.6 kg u Alexander Atanasov fil-raba post li ħasem fil-kategorija tal 85.6 kg. Kevin Kutajjar spiċċa fil-ħames post u ħasem fil-kategorija tal 110 kg. Segwew mbagħad Sean McCallet fis-sitt post, Krishna Jus fis-seba post, Kirsten Abela fit-tmien post u Andrew Zamitzoler fit-tisa pożizzjoni. Aktar dettalji dwar din il-kompetizzjoni u dwar l-isport tal-powerlifting lokali fil-programm Zona Sport tal-ġimgħa d-dieħla.